Id-Duka u d-Dukessa ta' Edinburgh, il-Prinċep Edward u martu Sophie jinsabu f'pajjiżna bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet fl-okkażjoni ta' 60 sena anniversarju mindu Malta saret indipendenti fl-1964. Il-Prinċep Edward huwa ħu ir-Re Karlu t-tielet u li żar wild tar-Reġina Eliżabetta t-tieni u l-Prinċep Filippu. It-tnejn wara nofsinhar huma ltaqgħu mal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono u żewġha Dr. Anthony Spiteri de Bono fil-Palazz tal-Gran Mastru fil-Belt Valletta. Kien hawn li id-Duka stqarr mal-President li huwa u martu jinsabu ferħanin li għal darb'oħra jinsabu f'Malta. Wara li ħadu ritratt uffiċjali d-delegazzjoni Maltija u dik Brittanika għal xi ħin kellhom diskussjoni fil-privat. Wara id-Duka u d-Dukessa firmaw il-ktieb tal-viżitaturi u minn hemm ingħataw informazzjoni storika fuq il-Palazz tal-Gran Mastru minn rappreżentant ta' Heritage Malta. Wara l-koppja rjali qabdu triq lejn il-Berġa ta' Kastilja fejn hemmhekk iltaqgħu mal-Prim Ministru Roberta Bela u martu Dr. Lidja Bela. Hawnhekk sabu folla ta' nies fosthom Brittaniċi tistennihom li laqgħuhom biċ-ċabċib. Dan l-istazzjon jinsab infurmat li fil-jiem li għandu f'Malta sal-10 ta' Ottubru id-Duka se jżur id-dar fi Gwardamanġa fejn kienu jgħixu ommu missieru bel-1949 u l-1951. Ta' min ifakkar kif ir-Reġina Eliżabetta t-tieni li mietet sentejn ilu diversi drabi ddeskriviet iż-żmien li qattet hawn f'Malta bħala l-isbaħ żmien ta' ħajjitha.